Għawdex għandu jingħata il-poteri kollha li kellu taħt gvern nazzjonalista, hekk kif ħafna minn dawn il-poteri ittieħdu taħt gvern laburista. Dan kien il-messaġġ komuni li waslu l-kelliema l-Għawdex Alex Borg u d-deputat nazzjonalista Chris Sajt meta ndirizzaw l-attività politika li saret f'Għawdex. Id-deputat Alex Borg qal il-Partit Nazzjonalista se jkompli jagħmel pressjoni biex jara li n-nies u l-anzjani iħossuhom iktar siguri f'darhom stess u li żgħażagħ ikunu jistgħu joħorġu mid-dar b'serħan il-moħħ. Huwa tenna li gżira ta' Għawdex marret lura minħabba li f'dawn l-aħħar snin sar u għadu qed isir żvilupp li mhuwiex sostenibbli li qed ikun ta' riskju kbir għal din il-gżira. M'hemmx bżonn ħafna diskorsi għax kull min jagħmel ideh fuq qalbu u jrid ikun onest jaf li l-ambjent f'Għawdex mar lura u lura b'ħafna mill-iżviluppi li qed isiru li mhumiex sostenibbli imma huma frott ir-rejba ta' dawk il-ftit illi jridu ikissru lill-Għawdex tagħna. Dan ipoġġi l-Għawdex f'riskju kbir. Riskju li Għawdex la jibqa' attraenti għal Maltin illi jiġu jżuruna u lanqas għat-turisti għax qed nirriskjaw li l-gżira tagħna titlef il-karatteristiċi tagħha. Alex Borg sostna li l-Għawdex ridu natuh dak li jixraqlu sabiex jerġa' jkun dijamant f'nofs il-Mediterran. Min-naħa tiegħu id-deputat nazzjonalista Chris Sajt qal li fis-snin 60 kien il-Partit Nazzjonalista li waqqaf kunsill reġjonali li biddel l-infrastruttura ta' Għawdex u sar ħafna ġid. Dan għaliex il-Partit Nazzjonalista minn dejjem emmen fi prinċipju ta' sussidjarjetà. Min-naħa l-oħra kien il-Partit Laburista li qatel dan il-Kunsill Reġjonali u bekk wera kemm ma jemminx fil-prinċipju ta' sussidjarjetà. Barra minn hekk Chris Sajt saħaq li wasal il-mument sabiex il-Partit Nazzjonalista juri lil poplu li lest li joffri l-aqwa kwalità tal-ħajja għal Maltin u l-Għawċin kollha. Wasal il-mument li l-Partit Nazzjonalista joħroġ mill-perjodu diffiċli li għadda minnu. Il-mument li ninaqdu u nkunu hemm għal poplu tagħna. Wasal il-mument li nuru lil poplu tagħna li dan il-partit lest bħal dejjem biex joffri l-aqwa kwalità ta' ħajja lil Maltin u Għawċin huma minn huma. Wasal il-mument li l-Partit Nazzjonalista jkun hemm għalina u għal pajjiżna. Wasal il-mument u għalhekk kull wieħed u waħda minna irid jagħti dak kollu li jista' biex il-Partit Nazzjonalista bħala oppożizzjoni b'saħħitha li qiegħda hemm bħala tarka għal poplu Malti u Għawċi. Għal din l-attività kien hemm preżenti fost l-oħrajn il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalascione, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino kif ukoll diversi deputati nazzjonalisti.